ħarġet sejħa biex il-pubbliku jkun rappreżentat madwar il-mejda meta kunsilli lokali jkunu qed jaġġudikaw sejħa l-offerti ta' ċertu kobor. Din hija wegħda oħra mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista u l-ewwel reġjun li se jkun qiegħed jimplementa se jkun dak tan-nofsinhar. Spjega aktar dwar dan is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Stefan Bontempo. Dan huwa gvern li jemmen fit-trasparenza fl-accountability. Ħassejna illi għandna nagħmlu proġett pilota. Dan il-proġett pilota se jkun fir-reġjun ta' nofsinhar fejn persuna fost il-pubbliku jirrappreżenta in-nies ta' dik il-lokalità fuq bordijiet tal-għażla fejn jitlu proġetti maġġuri. Fejn dan il-bord javelwa proġett maġġuri se jkun fil-lokalità u jkun il-watchdog tar-residenti ta' dik il-lokalità. Is-Segretarju Parlamentari fisser li kull meta kunsill lokali joħroġ sejħa l-offerti kbira, il-kunsill lokali jrid jaħtar kumitat ta' aġġudikazzjoni xi ħaġa li fil-maġġoranza assoluta tal-każi diġà ssir. Iżda minn tal-inqas persuna trid tkun minn fost il-pubbliku u biex isir dan, kull kunsill lokali jrid jaħtar numru ta' persuni li jkunu lesti li joqogħdu volontiera biex meta jiltaqa' l-kumitat ipoġġu fuqu bħala osservaturi. Aktar tard f'Diċembru fil-laqgħat tal-Kunsill Lokali se jkunu diskussi u magħżula dawk li japplikaw. Intant il-proġett qed ikun fdat lill-Kumitat Reġjonali tan-Nofsinhar li mbagħad se jimplementah f'Jannar li ġej flimkien mad-Dipartiment tal-Gvern Lokali.